Il-Prim Ministru Robert Abela qal li Malta tinsab f'pożizzjoni unika fl-Ewropa biex titkellem mhux dwar kif se tnaqqas il-benefiċċji imma dwar kif se tejjeb il-kwalità tal-ħajja tal-familji. Qal li waqt li madwar l-Ewropa diversi gvernijiet qed jiddiskutu kif se jifriżaw il-pensjonijiet jew iżidu t-taxxi biex jikkontrollaw l-infiq, f'Malta tinfetaħ diskussjoni dwar kif se jissaħħaħ il-bilanċ bejn ix-xogħol u l-familja. F'intervista fuq One, Dr. Abela qal li bis-saħħa ta' ekonomija b'saħħitha u li-trendi, Malta tista' tibda taħdidiet mal-imsieħba soċjali dwar kif jissaħħu il-maternity u l-paternity leave biex il-ġenituri jkollhom aktar għażliet. Spjega li hemm ġenituri li jridu jibqgħu attivi fid-dinja tax-xogħol u għalhekk il-Gvern investa fi childcare b'xejn, filwaqt li hemm oħrajn li jixtiequ jkunu fiżikament preżenti fl-ewwel snin ta' trobbija u l-Gvern irid jiffaċilita dik l-għażla wkoll. Semma wkoll ix-xogħol mid-dar bħala għodda li jekk tinżamm il-produttività tista' tagħti aktar flessibilità lil ħaddiema. Għalli dawn huma diskussjonijiet li jistgħu jsiru biss meta l-pedament ekonomiku jkun sod. F'dan il-kuntest refera l-ħolqien ta' 6,000 karriera ġdida fl-oqsma diġitali fl-aħħar snin u qal li l-mira fil-Malta Vision 2050 li se titnieda fil-jiem li ġejjin hija li dawn jitilgħu għal 60,000. Innota kif ix-xogħol jagħti d-dinjità, iżda l-ħin mal-familja għandu jkun ta' priorità. Dwar il-proġetti infrastrutturali u ambjentali, Dr. Abela qal il-viżjoni tiegħu hija li mit-tramuntana sa nofsinhar tal-pajjiż jinħolqu spazji massivi għall-familji. Semma l-White Rocks fost 5 proġetti kbar li qal li ebda gvern qabel ma kien les li jċedih lura lin-nies. Semma wkoll il-proġett ta' riġenerazzjoni tal-Port il-Kbir li skontu mhux se jibqa' fuq il-karta bħalma kien ġara fl-2010 taħt amministrazzjoni preċedenti. Dwar Manuel Island qal li l-gvern jinsab fl-aħħar stadju ta' negozjati biex fi kliemu irreġġa' lura kuntratt li kien ta' gżira sieħa l-iżvilupp biex issa terġa' tmur lura għand il-poplu. Il-Prim Ministru qal ukoll li fil-ġranet li ġejjin bit-tnedija formali tal-Malta Vision 2050 se jitħabbru għanijiet ambizzjużi li iżda fi kliemu jistgħu jintlaħqu. Fosthom li dħul tal-familja medja Maltija meta mqabbel ma' dħul ta' familja Ewropea jiżdied b'terz. Fuq livell Ewropew wara li aktar kmieni din il-ġimgħa attenda laqgħa formali ma' mexxejja Ewropej oħra fil-Belġu, Dr. Abela qal li Malta komplet tisħaq fuq l-istabbiltà fil-prezzijiet tal-enerġija u fuq miżuri biex jiġu indirizzati l-isfidi tal-loġistika li jaffettwaw lil pajjiżna bħala gżira. Żied li l-Gvern se jnidu wkoll riforma biex iż-żgħażagħ ta' bejn is-16 u 18-il sena ikunu jistgħu jipparteċipaw f'attività kummerċjali f'qafas aktar sigur u strutturat biex tissaħħaħ il-kultura tal-innovazzjoni. Dr. Abela temm jgħid li l-mira mhix biss tkabbir ekonomiku tradizzjonali imma li s-suċċess jitkejjel bil-kwalità tal-ħajja tal-familji Maltin u Għawċin fejn ix-xogħol u l-familja ma jkunux konflitt imma jimxu id fit.